Il-sibijiet tal-lejl ċed jisfumaw u jien għadni hawn f'dan il-baħar ta' dika. Kull pass li nagħmel jiena stħil ħalli kieku żmien qed jedli lej bleħen tal-azzar. Il-memorji huma dellijiet li ma jitilgux, iżda qalbi trid ittir, trid tinfetaħ bħal-fjur. Nudni ħieles miktajjen tal-passat fejn irrijom fuq u jinaddaf minn dak li fadal. Marrik sinħares lura lejn dak li inti lef u nħarak. Imma rrid inħares il-qudiem lejn l-orizzonti ġdid, tkisser il-ħadid ħallini nkun jien nil-ħtajjem tal-bira fl-aħħar inkun meħlul. Il-kliem li ntqal sar ikuxkiet u dmugħi jestered niksef fuq il-ħaddejn. M'għandikx bon aktar nipprova nispjega għaks il-libertà m'għandix prezzu lanqas m'għandha lewn. Il-bieb qiegħed miftuħ l-ararja tistenna u jillest biex nibda storja li qatt ma nkitbet. Udni